Il-flotta tal-karozzi tal-linja qed jiġu fumigati b'diżinfettant li jneħħi kull traċċa tal-coronavirus. Il-karozzi tal-linja tiġu fumigati kuljum, filwaqt li miżura simili daħlet fis-seħħ ukoll fuq il-vapuri kollha tal-GoZo Channel wara li l-kumpanija ddeċidiet li ta' kull filgħaxija dawn jiġu sterilizzati. Iċ-Chairman ta' Transport Malta Joseph Buġejja spjega li l-ewwel esperiment fuq dan seħħ b'suċċess it-tnejn filgħaxija. U l-bieraħ bdejna proċess importanti ħafna. Il-fumigazzjoni ta' kull karozza tal-linja, kull filgħaxija, jiġifieri beda l-ewwel esperiment il-bieraħ u mar tajjeb ħafna. F'dak li huwa miżuri oħra qegħdin introduċejna il-ħasil tal-bus stops u terminals prinċipali fejn dawk qegħdin jinħasslu wkoll kuljum biex nassiguraw u nippruvaw kemm jista' jkun neliminaw il-kontaminazzjoni. Is-Sur Buġejja appella biex dawk kollha li jużaw it-trasport pubbliku ta' kuljum jonoraw id-deċiżjonijiet li qed jittieħdu bil-ħsieb li l-vjaġġi jsiru bl-aktar mod sikur għal kulħadd. Żewġ deċiżjonijiet li ħadna kienu li fejn il-handling tal-flus ma jkunx hemm il-bqija biex igejn neliminaw u nitolbu l-kooperazzjoni tal-passiġġieri. Imma importanti ħadna deċiżjoni jibsa li ħadd ma jitlab il-wieqa. Allura hawnhekk gejn l-opportunità biex nitlob il-kulħadd jgħinna u jirrispetta d-deċiżjoni biex igejn nikkontrollaw is-sitwazzjoni. Intant tul il-lejl, id-Diviżjoni tat-Tindif u l-Manutenzjoni fit-toroq ukoll għamlet proċess ta' fumigazzjoni fil-postijiet pubbliċi fosthom fuq diversi waqfiet ta' tal-linja. Ma' dawn il-postijiet kien hemm ukoll il-Child Care Center ta' San Ġwan li bħalissa qed jilqa' uliet il-professjonisti tal-kura tas-saħħa. Dan ukoll qed jiġi fumigat b'mod regolari. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.